Ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn is-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u l-General Workers Union li se jwassal biex il-ħaddiema tas-Sovrintendenza igawdu minn żiediet fil-pagi miżuri immirati lejn bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata u benefiċċji oħra. Il-kap eżekuttiv tas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, Kelt Farrugia, semma l-importanza ta' dan il-ftehim. U dan qiegħed jissarraf illi qed naraw żiediet fis-salarju permezz ta' żiediet fil-paga kif ukoll rajna l-introduzzjoni ta' bonuses u allowances. Qegħdin inħarsu wkoll illi ikun hemm progress fil-karriera tal-impjegati billi daħlu skali ġodda fl-organizzazzjoni ta' din l-entità. Għal dan il-iffirmar kien hemm preżenti il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li spjega kif dan il-ftehim kollettiv u pass importanti biex ikomplu jissaħħu il-professjonijiet fil-qasam tal-wirt kulturali.